Mill-inkjesta indipendenti dwar il-każ ta' allegat intil biex żgħażagħ bidlu l-verżjoni tagħhom f'każ ta' droga f'Għawdex, irriżulta li ttieħdu l-proċeduri kollha neċessarji kontra il-persuni involuti. Irriżulta wkoll li ma nbidlet ebda stqarrija fl-ebda ħin u dawn l-istqarrijiet kienu esibiti waqt l-inkjesta. Kif ukoll li ma kienx hemm il-laqgħa bejn żewġ ministri li bdiet tissemma u wisq anqas l-intil politiku allegat. Kien is-Sibt wara nofsinhar li l-Gvern ippubblika b'mod sħiħ ir-rapport tal-Bord ta' inkjesta li twaqqaf biex jeżamina ċ-ċirkustanzi kollha. Dan wara li fil-Malta Today kien allegat li żgħażagħ bidlu l-istqarrija li kienu għamlu mal-Pulizija. L-allegazzjoni kienet li jagħmlu dan wara arrest tagħhom b'riżultat ta' intervent ta' xi uffiċjali pubbliċi. Il-Ministru Emanuel Mallija u l-Ministru Anton Refalo kienu l-Ministri li ġew mistoqsija dwar dan fil-mezzi tax-xandir. Iżda mill-istħarriġ irriżulta li qatt ma saret laqgħa f'Ottubru 2013 bejn dawn iż-żewġ Ministri. Iktar minn hekk qatt ma ntalbet skorta jew kien hemm skorta mal-Ministru Mallija kif kien irrapportat. Saħansitra f'ebda okkażjoni li fuqha tal-Għawdex fil-vesti uffiċjali. L-inkjesta tajt, in partikolari fejn ir-rapportaġġ fil-Malta Today ġie allegat li żagħżugħa Żajel Vella marret titlob lill-Pulizija biex tvarja stqarrija min-naħa tagħha fis-sens li żagħżugħ mill-Munxar ma kienx her source for drugs. Il-Bord wasab l-ebda konfront li jiġġustifika din l-allegazzjoni tal-provi li tressqu. Mill-inkjesta jirriżulta li l-istqarrija tal-Pulizija miż-żagħżugħa ma nbidlitx kif allegat fir-rapport tal-Malta Today. Iktar minn hekk iż-żgħażagħ kollha għaddew mill-proċess kollu billi ġew arrestati. Tnejn minnhom għaddew minn proċess fejn anki saħansitra għandhom sentenza fil-konfront tagħhom u żagħżugħ ieħor saħansitra għadu għaddej proċeduri kriminali. Fid-dawl ta' dawn il-fatti l-inkjesta tajt ġie pprovat quddiem il-Bord li l-proċess fil-konfront ta' tliet żgħażagħ tmexxa mill-Pulizija b'mod korrett u gwidat mill-proċeduri legalment applikabbli. Dan senjatament fejn wieħed mit-tliet żgħażagħ li għalihom saret referenza f'dan ir-rapport attwalment jinsab ipproċessat fil-qorti b'akkużi ta' traffikar ta' droga.